Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' impenjat favur innovazzjoni sostenibbli li tirrispetta lill-ambjent ta' madwarna. Hekk sqar il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-ippjanar ir-riċerka u l-innovazzjoni Stenni Żammit waqt summit bl-isem ta' Mare. Summit illi sar f'pajjiżna u li kien mifrux fuq jumejn fejn ġew diskussi l-isfidi li nħolqu waqt il-pandemija għal persuni involuti fis-settur tal-proprjetà u kif dawn adattaw għalihom. Id-Deputat Nazzjonalista appella lill-Gvern biex minnu fih jibda proċess ħalli jingħataw fondi adekwati lil dan is-settur sabiex wieħed javvanza fil-waqt li titjieb il-kwalità ta' ħajja l kull persuna. Stenni Żammit innota kif fil-passat pajjiżna dejjem ħadem biex jara li jiżviluppa permezz ta' tkabbir sostenibbli. Il-Partit Nazzjonalista jwiegħed li se jkun qed jagħmel dan anke fis-snin li ġejjin. Il-kellim tal-Oppożizzjoni qal li wieħed m'għandux isiba diffiċli biex jasal għad-drittijiet tiegħu mal-awtorità tal-ippjanar u fakkar li l-parteċipazzjoni attiva tal-komunità ittejjeb il-governanza f'pajjiżna. Stenni Żammit qal li kemm il-darba kellmuh persuni li jaħdmu fil-proprjetà li jgħidulu li hemm bżonn riforma radikali fil-proċess tal-ippjanar. Bil-Gvern qed jibqa' jkaxkar saqajh dwar riforma ta' dan it-tip u dan qed jippermetti l-inġustizzji.